Familjari, ġurnalisti, politiċi u ħbieb imlew kull rokna tal-Knisja tal-Mosta biex isellmu lil David Kirkhope, kamerament ta' Net Television li miet fl-aħħar ġranet wara ġlieda ta' snin kontra l-kanċer. Familja karatterizzata minn referenzi għal ħajja ta' David Kirkhope u talimiet li kull persuna għandu jieħu minn dan il-bniedem, Father Charles Tabone deskriva lil David bi3 frażijiet. Nisrani, tajjeb, raġel għal-familja u ġentlu. David Kirkhope. Father Charles Tabone qal li flimkien ma' dawn il-kwalitajiet David Kirkhope kien qalbu tajba u jgħin. Il-konfezzjoni tiegħu deret tul ħajtu iżda spikkat l-aktar propju fil-momenti diffiċli tal-marda, sostna Father Charles li spjega kif anki meta kien ikun muġuħ, David kien jagħmel minn kollox biex jilqa' lin-nies u jitkellem magħhom. David kien bniedem ta' valuri u baqa' jemmen sal-aħħar għal Father Charles Tabone li fl-omelija qara wkoll messaġġ ta' Mattea bint David li appellat lil kongregazzjoni biex ma jibkux bidwejja iżda jibku bil-ferħ għax missiera David issa jinsab f'post aħjar bla uġigħ. Filwaqt li sellem lil Beverly, Mart David u lil uliedhom Jacob u Mattea, Father Charles Tabone għamel appell qawwi favur it-tisħiħ tal-familji. Il-familja li bnew David u Beverly kienet waħda li għandha tispira lill-oħrajn. Tkissrux fil-familji żdamlu is-sagrifiċċji biex il-familji Maltin jirnexxu, appella Father Charles Tabone li semma kif David kien jemmen bisħieħ fil-valuri insara u għalih dawn kienu priorità. F'messaġġ li bagħat mill-Istati Uniti tal-Amerika lill-impjegati tal-Partit Nazzjonalista u ta' MediaLink, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li għalkemm jinsab imsiefer ma jistax ma jaħsibx fihom hekk kif sema bl-aħbar tat-telfa ta' David u qal li kien ċempel lil Beverly Kirkhope il-mara ta' David u għaddila il-kondoljanzi tiegħu anki f'isem il-Partit Nazzjonalista. Minkejja kien magħruf li għal snin David Kirkhope kien għaddej minn sfida qawwija kontra l-marda tal-kanċer u li l-aħħar ġimgħat kienu diffiċli ħafna, l-aħbar tal-mewt tal-kollega David Kirkhope xorta ħasdet lil kulħadd. Il-kwalitajiet ta' David Kirkhope saru aktar magħrufa minn kulħadd hekk kif permezz tal-gazzetti, televiżjoni u Facebook dawk qrib tiegħu sellmulu permezz ta' kitbiet li se jibqgħu stampati għal dejjem. Fit-tmiem il-Qudiesa Preżenti Kadavere, il-kongregazzjoni komposta mill-ħbieb ta' David Kirkhope selmet lil dan il-kollega b'ċabċipa li waraha kien hemm sens ta' gratitudni lejn bniedem onest li ħalla warah pożittività u eżempju lil kaxkar.